Bejn Jannar u Ġunju kienu iktar minn 317,000 il-persuni li attendew għall-iktar minn 200 avveniment ta' Valletta 2018. Ħabbar dan iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, l-Awtorità tat-Turiżmu u Jobs Plus ippreżentaw statistiċi rigward il-ħidma u r-riżultati tal-Fondazzjoni. Hawn kien spjegat kif il-Kapitali Ewropea tal-Kultura ġibdet lejha aktar minn 1500 artist lokali ta' diversi livelli u 166 artist internazzjonali. Iċ-Chairman ta' Valletta 2018 qal li l-ewwel ġimgħa ta' Valletta 2018 ġibdet lejha 110,000 ruħ, segwita mill-attività li ttellet f'lejlet l-ewwel tas-sena b'attendenza ta' 70,000 ruħ. It-tieni edizzjoni tal-Valletta Pageant of the Seas rat il-parteċipazzjoni ta' 50,000 ruħ, segwita mill-Festa l-Kbira b'attendenza ta' 40,000 u 30,000 fil-Valletta Green Festival. Is-Sur Mikallef żied iħabbar li ċ-ċisterni li nfetħu għall-pubbliku f'attività ta' Valletta 2018 se jgħaddu f'idejn Heritage Malta. Spjega li fil-ħidma tagħha il-Fondazzjoni kabbret sew l-interess tal-pubbliku b'kultura aċċessibbli għal kulħadd. Allura da jimlina b'kuraġġ ħafna li dak kollu li konna qegħdin ngħidu, dak kollu li qed inwettqu. Qed inwettquh f'sens ta' sodisfazzjoni li qed jinżel tajjeb ħafna man-nies taħt l-għajta tagħna li bdejna biha mill-bidunet. Kultura aċċessibbli għal kulħadd. Dawn l-ewwel 6 xhur kienu suċċess kbir għall poplu Malti, għall poplu mill-Belt Valletta, l-komunità tal-Belt Valletta, l-Fondazzjoni Valletta 2018 u jawguraw tajjeb għal preżent u futur aħjar. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici spjega li l-Gvern qed jilħaq il-mira li tiżdied il-parteċipazzjoni u jinħolqu iktar opportunitajiet ta' xogħol fil-qasam kulturali. 5% tal-popolazzjoni li taħdem f'pajjiżna taħdem fis-settur kulturali. Kollox għandna 15,000 ruħ illi jaħdem jew full-time jew part-time fil-qasam tal-kreattività. Dawn ma kollha aħbarijiet sbieħ li jtuna kuraġġ biex inkomplu naħdmu u nkomplu nimxu l qudiem. Ir-riżultati wrew ukoll kif 15% tat-turisti li żaru pajjiżna fl-ewwel 3 xhur tas-sena għamlu dan minħabba l-kultura. Fil-waqt li sena ilu dawn kienu jammontaw għal 9%. Is-Segretarju Parlamentari għal Valletta 2018 Deo De Battista innota kif wara l-2018 hemm id-dover li ħidmet il-Fondazzjoni tkompli u dan bil-Valletta Cultural Agency, entità li se tassigura li l-kultura fil-belt u l-madwar tibqa' tissaħħaħ.